Eżiż ħbieb, merħba għal rokna oħra mis-sensiela tal-kejjen tagħna Rescue Center. Fil-fatt qegħdin fir-Rescue Center u kif tafu f'dawn l-aħħar ġimgħat konna qegħdin nagħmlu l-proċess ta' din l-injama. Fil-fatt, l-injama issa lesta wkoll bil-kulur debini u wasalna biex nagħmlu l-parti favorita tiegħi. Parti favorita tiegħi ħankun qed nuża il-kulur kannella fix-xema. Ħafna jibżgħu jużaw daw, imma m'hemm xejn xiex tibża jekk tieħu żball tista' tikkoreġi bil-clear wax, ġifieri wax trasparenti tista' tgħaddi fuq kollox biex tneħħi l-eċċess tax-xema li tintuża. Kemm infakkarkom ftit fil-proċess li għamilna s'issa bdejna bil-kulur il-bażi u rejtkom kif għandkom tisbaw u l-għodda li għandkom bżonn, wara għamilna l-effett tal-crackle. Fil-fatt il-crackle għadu jidher taħt hawnhekk bħala bażi. Fuq il-crackle mbagħad għamilna id-decoupage bin-napkin u użajna wkoll decoupage paper hawn isfel biex ħloqna ftit distinzjoni. Wara għamilna il-raised stenciling kif qegħdin taraw hawnhekk, wara ir-raised stenciling waħħalna il-molds, waħħalna daw il-forom u rejtkom anke kif nistgħu naqtawhom bl-imqas meta jkunu għadhom sħan. U mbagħad fl-aħħar programm għamilna il-kulur debini b'żewġ tipi ta' deb, użajna deb ċar u deb skur. U llum ħanibdew il-proċess biex din tibda tingħata il-ħajja li kont ili nimmaġina li ġejja. Ara tlaqna biex noħolqu l-effett li rridu noħolqu aħna bil-xema kannella għandna bżonn. Ix-xema kannella ovvjament nistgħu nużaw sponza, għandna żewġ tniesel, wieħed naqra ħxon u wieħed naqra jdieq biex nidħlu fl-irkejjen u ċarruta biex inneħħu l-eċċess. U fil-fatt jiena ħanibda mill-ewwel biex nurikom dan ix-xogħol, ħanibda min-nofs u ħataraw kif ħajinbidel kollox. Hawnhekk. Kif qegħdin taraw il-kulur qed jinbidel kompletament. Issa biex inneħħu l-eċċess ċarruta u nimsħu fejn hemm bżonn. Fil-fatt jekk qed tinnutaw qed joħroġ kemm il-kulur, kemm il-qsim tal-crackle li għandna taħt u kif ukoll it-tikmix tan-napkin li konna għamilna diġà. Issa f'każ li aħna rridu li fejn ħallejna l-abjad tal-forom inħalluh kemm naqbdu u nixkatlaw ħafif fuq id-disin li għandna u fuq. U hekk beda joħroġ anke id-disin minn taħt fi kellna il-brown wax u ridna li l-forma tidher ftit iktar, allura ħdimna dak il-mod. Issa qed nużaw il-pinselli żgħar biex nidħlu fil-kejjen tal-forom li għandna hawnhekk. Nneħħu l-eċċess f'dal-każ nistgħu nużaw anke l-pinsell il-kbir biex nidħlu fl-irkejjen, imma ma jimportax. Jien f'dal-każ qed nuża iż-żgħir biex inkun dħalt sew fid-dettall li rrid noħloq jiena. Allura fi għandi ir-raised stenciling li għadu fuq l-abjad fejn jiena ma rridux imlejtu bil-brown wax u neħħejt iż-żejjed minn mal-wiċċ. Issa biex immorru mal-forma l-kbira hawnhekk ħanidħlu bix-xema fuq ġewwa. L-istess qed nuża l-pinselli żgħar biex kemm jista' jkun jidħolli fl-irkejjen. Issa jekk tiftakru sew fuq din il-forma ħallejna
In-naħat ta' barra ma tajnihomx kulur. Ġi ma żbajnihomx, ħallejnihom fuq il-kulur tal-linja tal-forma li hi. U dak ħallejnih biskop biex hemmhekk jinħolqu dellijiet differenti kemm minn mal-kulur u kemm minn mal-forma. Ġifieri dan il-wax, il-brown wax qed jgħinna noħolqu dellijiet differenti li forsi qabel ma konniex ninnutaw. Allura b'dan mod id-dellijiet ħajkunu qegħdin joħorġu iktar u iktar ma joqgħod imbagħad, iktar ma toqgħod ix-xemma, iktar ma tinxef maż-żmien iktar dawk id-dellijiet joħorġu kif nixtiequhom aħna. Allura m'għandniex għalfejn nieħdu qata jekk l-effett li rridu noħorġu aħna mill-ewwel ma jiġix. Issa fil-fatt jiena qed nimsaħ. Mhux qed nidħol fil-kejjen kollha tal-forma, imma qed inħalli partijiet minnha bl-iskur. Dak biex nagħti l-impressjoni li din hija xi ftit jew wisq iktar antika milli fil-fatt mhijiex antika xi għax ħloqniha aħna. Imma dan huwa l-effett li rridna noħolqu. Issa, fadlilna l-aħħar post fuq in-naħa tal-faċċata. Fil-fatt fejn kellna l-abjad jekk tinnutaw issa m'għadux abjad xejn u inħoloq il-kuntrast bejn il-kulur u fejn għamilna x-xema. Issa, fadlilna biex nagħmlu d-dawra ta' hawnhekk biex niskuraw il-gwarniċċa li għamilna bil-kulur debini u ħankunu qegħdin nagħmlu prattikament issa id-dawra kollha. Issa b'dan mod aħna qegħdin naqdu il-kuluri kollha flimkien fejn il-qatna u fejn ma lqatniex bid-deb. Allura issa qed jieħu ton u xepp differenti u fl-istess ħin qed intuħ naqra iktar karattru. Il-karattru nistgħu noħolqu aħna b'dawn is-sempliċi tekniċi u fil-fatt hekk għandna fejn għandna il-brown wax diġà lest. Issa jiena ħandur mad-dawra fejn għandna l-forma, ħanidħol fil-forma biex inneħħi ċertu xema li jiena ma rridix kull ma qed nagħmel qed nimsaħ fejn jista' jkun li meta l-qudiem inkunu qegħdin ninfarfru jitla' allura jien qed noħloq dak l-effett ta' dell fl-irkejjen. U issa ħanurikom kif nistgħu nużaw ix-xema it-trasparenti biex inneħħu ftit mill-eċċess tax-xema kannella. Hawnhekk għandna x-xema hawnhekk tidher bajda, ma fil-fatt din hija trasparenti. Ħanużaw din l-isponża ħallaqtu latu biex nieħdu x-xema li għandna fil-malatu ħalli ma naħlux ovvjament u mbagħad nibdew u nduru fejn irridu li nneħħu ix-xema il-kannella. Mela, x'inhu jiġri hawnhekk? Hawnhekk li qed jiġri hu li jien qed nerġa' nnaddaf mix-xema kannella li jien għamilt. Ħajibqali fejn għandi t-tikmix tal-napkin u ukoll fid-daħliet ta' fejn għandna il-raised stenciling. Issa b'dan mod jiena qed nitih qed noħloq iktar dellijiet. Allura b'dan hekk qed jinħoloq dak l-effett sabiħ
minn ħaġa l-oħra. U qed inneħħi dak iż-żejjed kollu li jiena naħseb li hemm, il-fatt li naħat issa nista' nagħmilha l-istess u nista' nimsaħ ukoll fuq il-forom biex id-deb ma jiskurax minħabba li ovvjament ta' minnilu l-Browning wax fuqu. U hekk kif qegħdin taraw minn ħafna skur morna għal iktar ċar. Li nistgħu nerġgħu naqbdu ċarruta biex nimsħu ix-xema li ma ridniex u hekk għandna din il-biċċa xogħol kompluta kif kienet pjanata fil-bidu u issa qegħdin narawha sħiħa. U kif qegħdin taraw issa dan il-proċess li għamilna dawn l-aħħar ġimgħat ġie konkluż billi użajna il-xema kannella. Wara li għamilna x-xema kannella użajna ix-xema trasparenti biex innatfu l-eċċess u hekk ħareġ dan l-effett li aħna xtaqna. Issa din kull ma fadlinna nagħmlu aħna ħanamlula ftit grampuni żgħar hawnhekk, ħanamlula 3 jew 4 biex din tintuża bħala rokna fejn nistgħu ndendlu il-ġiżirajjen tagħna u ma nitilfuhomx u nsibuhom iktar faċli. Din tista' teħel ma' ħajt nistgħu nagħmluha anke kif inhi fuq mejda, nistgħu nagħmluha fuq id-dressing table tagħna, nistgħu nagħmluha wkoll imwaħla ġol gwardarobba biex flok nagħmlu 3 grampuni nagħmlu iktar meta nidħlu l-biba tal-gwardarobba nsibu kollox qiegħed hemmhekk u ma nitilfu xejn. Nistgħu nużawha wkoll bħala bord biex inħallu noti ċkejkni lil xulxin fil-kċina jew fil-kamra tal-pranzu jew anke fl-intrata. Fil-fatt nistgħu nużaw il-grampuni biex magħhom inkunu nistgħu ndendlu ċwievet tad-dar u tal-karozzi tagħna. Jien ma fadalli xejn ngħidilkom sakemm niltaqgħu id-darba li jmiss. Saħħiet!